Il Federazzjoni tal-Kaċċaturi u naħsaba konservazzjonisti se tippreżenta lill-Gvern u lill-Oppożizzjoni dokument bi proposti u soluzzjonijiet biex fi kliema it-tradizzjoni tal-insib tkun tista' tibqa' tiġi pprattikata f'Malta. Il-Federazzjoni mhix taqbel li l-ftehim ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea ifisser li l-insib irid jieqaf mill-bidu tas-sena d-dieħla. Il-Federazzjoni konfermat intant li qed tikkunsidra li terġa' tikkontesta l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew. Jadinna aktar Mario Mekallef. Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti qed tikkontesta l-argumenti ta' dawk fosthom il-Gvern li qalet jidher waslu għal konklużjoni li skont il-ftehim mal-Unjoni Ewropea l-insib f'Malta għala safar tal-għana ser ikun ipprojbit mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Fil-firma tal-Federazzjoni, in-nassaba Maltin mhumiex ċittadini ta' tieni klassi fl-Unjoni Ewropea u għalhekk qiegħda tisħaq li huwa dritt tagħhom illi jibqgħu jonsbu kif qegħdin jagħmlu għal safar tal-għana u bl-istess metodi nassaba oħra fl-Ispanja, l-Italja, l-Awstrija u Franza fost oħrajn. Il-Federazzjoni għamlet ta' ċara wkoll illi mhuwiex aċċettabbli għalija li l-insib ikun permess biss għal xi ftit persuni jew irħawi partikulari bl-iskuża ta' xi studju u saħħet fuq il-prinċipju li jew jonsob kulħadd jew ħadd. Waqt li uriet filmat riċenti tal-prattika tal-insib f'Ispanja, il-Federazzjoni ħabbret li se tippreżenta lill-Gvern u lill-Oppożizzjoni dokument bi proposti li joffru soluzzjonijiet konformi mal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea biex fil-ġejjieni it-tradizzjoni tal-insib tkun tista' tibqa' tiġi pprattikata f'Malta. Fost il-proposti, il-Federazzjoni qed tissuġġerixxi illi bis-sejem ta' aktar minn 4,000 nassab fi żmien il-passa jsir bird ringing fuq skala ferm akbar minn dak li qed isir bħalissa minn madwar 20 ruħ. Il-Federazzjoni qalet li hija prattika normali fost in-nassaba Maltin li jeħilsu għasafar li ma jkollhomx użu għalhom. Dalgħodu stess fil-busket rappreżentanti tal-Federazzjoni ħelsu aktar minn 100 għasfur fosthom ġojjini, gamiem, imlievez u pluvieri li nqabdu minn nassaba Maltin matul il-passa li għaddiet. Il-Federazzjoni qalet li fil-jiem li ġejjin sar tagħti wkoll għasafar tal-għana għal proġett dwar it-trobbija u t-nissil fil-magħluq li għaddej fil-farm tal-Gvern fl-Ammieri. Il-Federazzjoni u ritruħa urtata blotja mill-Unjoni Ewropea ta' 175,000 euro lil BirdLife għal kampanja ta' informazzjoni fost it-tfal kontra l-insib. Il-finanzjament tal-kampanja skont il-Federazzjoni ikabbar is-suspetti tagħha fuq l-intenzjonijiet tal-Gvern minħabba li biex l-Unjoni Ewropea tagħti fondi għal inizjattivi bħal dawn ikun hemm bżonn l-approvazzjoni tal-Gvern tal-pajjiż suspettiv. Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti qed tinsisti wkoll mal-Prim Ministru li jinvestiga lil Saviour Balzan illi kien in-negozjatur prinċipali tal-Gvern Malti fuq il-kaċċa u l-insib mal-Unjoni Ewropea biex ikun magħruf jekk dan mexxiex mad-direzzjoni illi ngħata mill-Gvern. Nistoqsi minn Television Malta jekk il-Federazzjoni jiex se terġa' tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li ġej, is-segretarju tal-Federazzjoni Lino Farrugia stqarr illi huma jeskludu xejn u qal li l-Federazzjoni għandha l-idea tagħha qed taħdem fuqhom u meta jkun il-waqt titkellem dwarhom.